تمليني بالفرح. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Kieku jkollna noddu snejn ta' kollha kemm aħna kemm niġu. Grazzi li qegħdin hawn dal-għodu u ġejna flimkien biex inroddu ħajr lill-Alla ta' dan id-don sabiħ li tagħna l-ħajja. Anki bid-diffikultajiet kollha tagħha bħalissa. Għax il-ħajja tibqa' dejjem sabiħa. Ġejna flimkien biex niċċelebraw il-ġublew tagħna. U biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq biex inroddu ħajr lill-Alla għad-doni tiegħu u biex nitolbuh l-għajnuna mod speċjali id-don il-virtu tat-tama, għandna bżonna t-tama. Ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna, ċerti li l-mulej ikollu ħnina minna, nitolbu fis-skiet maħfra taħtijietna. Ngħidu flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt mirijieti, ħtija tiegħi l-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob li l-imqazza Marija dejjem verġni lill-anġli għad-dissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Ħanamlu mument qasir ta' skiet. Waħda mill-azzjonijiet l-aktar importanti tat-talb tal-ġublew it-talba tal-maħfra. U fis-skiet quddiem il-mulej fis-santwarju fid-dar ta' Ommu Marija nitolbu maħfra ta' xi ħtija li kultant għadha tinkwetana, għadha tħabbatna. Inserħu rasna li l-mulej jaħfrilna. Nagħmlu mument ta' skiet nitolbu maħfra ta' din il-ħtija fis-skiet. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Anqal mulej is-seta tiegħek u b'qawwa kbira għatina l-għajnuna biex il-laqgħa tagħna miegħek infixkla bid-dnubietna titħaffef bil-grazzja u bil-maħfra tiegħek bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dakinhar jitkanta dan l-innu fl-art ta' Ġuda. Għanna belt qawwija, bnielna swar u ħitan għal ħelsien tagħna. Iftħu il-bibien biex jidħol il-poplu ġust li jżomm is-sewwa. Il-fema tiegħu sħiħa fik. Inti jissaħħaħlu isliem għax fik it-tama. Ittamaw fil-mulej għal dejjem għax il-mulej huwa l-blata ta' dejjem. Lil min kien filoli niżlu, il-belt imkabra niżżilha, waqqaħħa l-isfel fit-trab xeħita, taħt is-saqajn tirtifes, saqajn il-fqir, ir-rifs tal-imsejknin. Il-kelma tal-mulej. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Faħru l-mulej għaliex hu tajjeb, għax għal dejjeb it-tieba tiegħu. Aħjar tistken fil-mulej milli tittama fil-bnedmin. Aħjar tistken fil-mulej milli tittama fil-gbarat. Iftħu li l-bibien tal-ġustizzja
ħanidħol minnhom u nrott ħajr lil-mulej. Danu bib il-mulej, il-ġusti jidħlu minnu. Niżik ħajr tal-li weġibtli u kont għalija is-salvazzjoni tiegħi. Ejja nitolbuk mulej, salvana. Ejja nitolbuk mulej, għatina r-risq. Imbirek minn ġej fissem il-mulej. Imberkukom minn dar il-mulej. Jahwe u Alla huwa id-dawl tagħna. Fitxu l-mulej sakemm tistgħu issibuh, sejħulu sakemm hu fil-qrib. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: mhux kull min jgħid li mulej jidħol fis-saltna tas-smewiet, iżda min jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fis-smewiet. Għalhekk kull min jisma' dan klimi u jagħmel li qiegħed ngħid jien, isir jiġbaħ lill-bniedem għaqli li bena daru fuq il-blat. Niżlet ix-xita, ġew il-widien, qamu l-irwiefen u ħabtu fuq dik id-dar, iżda ma ġarfitx għax kellha s-sisin tagħha fuq il-blat. Imma kull min jisma' dan klimi u ma jagħmilx li qiegħed ngħid jien, isir jiġbaħ lill-bniedem iblaħ li bena daru fuq ir-ramel. Niżlet ix-xita, ġew il-widien, qamu l-irwiefen u ħabtu fuq dik id-dar u ġġarfet u kbira kienet il-qerda tagħha. Il-kelma tal-mulej. Kemm ħaġa sabiħa li nġbarna flimkien dalgħodu biex impoġġu ħajjitna l-istorja tagħna, kulħadd hawnhekk għandu l-istorja tiegħu, il-familja tiegħu, dawk li jħobb, il-weġat tagħna, il-problemi, id-diffikultajiet tagħna, il-biżgħat tagħna, biex impoġġu l-istorja tagħna kif inhi bħalissa quddiem il-mulej, kemm hi xi ħaġa sabiħa. U mhux biss biex nitolbu jgħinna, għax aħna niġu ħafna drabi fis-santwarju ta' Pinu biex nitolbu l-għajnuna u nagħmlu sew. Imma ġejna wkoll biex nisimgħu kelma li terfana, biex nisimgħu kelma li turina kif iħares lejna Alla llum, kif iħares lejn l-istorja tagħna Alla llum. Dan hu l-ġublew. Il-kelma ġublew tfisser ċelebrazzjoni ġejja minn kelma ludija li tfisser il-qarn tal-munton, il-qarn tal-botbot li normalment bih b'dan il-qarn
kienu isejħu il-festi l-kbar tal-Lowt b'mod speċjali il-festa ta' Rosh Hashanah. Rosh Hashanah aħna nistgħu nifhmuha ras Hashanah is-sena, ras is-sena. Kienu isejħu b'mod partikolari permezz tad-daq tal-qarn il-bidu tas-sena. U ġublew għaliex? Għax niċċelebraw ħajjitna quddiem Alla biex nerġgħu bħalli kieku nibdewa. Issa nerġgħu nibdewa ma jfissirx nerġgħu nsiru żgħar. Forsi kieku nixtiequ nerġgħu nsiru żgħar, mhux hekk? Forsi hawn minna min jixtieq isir żgħar u hawn minna min jgħid leħej ma rridx nerġa' ngħaddi minn dak li għaddejt. Mhux kollha kemm aħna għandna l-istess esperjenzi, mhux hekk? Kif iħares lejja Alla l-ħajja tagħna? Ħanuża frażi qasira ta' Sant Wistin. Sant Wistin jgħidilna hekk. Nitolbu il-grazzja tal-maħfra fuq il-passat tagħna, fuq dak li għadna minna, fuq l-istorja tagħna. Nitolbu il-grazzja tal-aċċettazzjoni fuq il-preżent tagħna. U nitolbu l-grazzja tat-tama fuq il-futur tagħna. Sempliċi niftakruha. Għax inħossa importanti il-grazzja tal-maħfra fuq il-passat tagħna, fuq dak li għadda. Il-grazzja tal-aċċettazzjoni fuq il-preżent tagħna, fuq dak li għaddej minnu bħalissa. Il-grazzja tat-tama fuq il-passat, fuq il-futur tagħna. Ħanibdew mill-passat tagħna. Il-ġublew iservi biex aħna naħfru tassew lilna nfusna. Biex inkunu iktar preċiżi, il-ġublew iservi biex inħallu lill-Alla jaħfrilna. Aħna nsibuha bitqila biex naħfru lilna nfusna fuq żbalji li nkunu ħadna fil-passat tagħna, fl-istorja tagħna. U jista' jkun li nkunu għadna mbagħtu sal-ġurnata tal-lum b'sensi kbar taħtija għal dak li ġralna, għal dak li għamilna, dak li stajna nagħmlu u ma għamilniex, dak li stajna nagħmlu aħjar u għamilnieh kif ġiġi. Ejjew matul din l-Ewkaristija nitolbu maħfra sinċira lill-Alla tan-nuqqasijiet kollha li stajna għaddejna minnhom f'ħajjitna. Dik kapaċi nagħmluha. Issem biċ-ċoħra li importanti li nħallu lill-Alla jagħmilha. Irridu nagħtuh ċans jagħmilha. Irridu nħossu il-maħfra tiegħu dalgħodu. Irridu nemmnu li Alla jaħfrilna għax aħna uliedu. Alla iħobbna. Waħda mill-ikbar inizjattivi tal-ġublew kienet dejn ir-rikonċiljazzjoni, dejn il-maħfra. Wieħed mill-ikbar mumenti tal-ġublew għall-Lowt kien dak li kienu jsejħulu il-Jom Kippur, il-jum tal-maħfra. Tant kienu jemnu fil-maħfra l-Lowt li kienet tiġi fil-jum fis-sena tal-ġublew, tant kienu jemnu fija li saħan sitra kienu jaħfru kull dejn, kien jinħafer kull dejn li kien jeżisti matul dik is-sena. Tant kienu jemnu fil-maħfra ta' Alla. Għax jekk Alla li ħafir li d-dejn kollu li jien jista' jkolli, li hu kbir, id-dejn tiegħi ma' Alla hu kbir. Jekk Alla jaħfir li dan kollu. U jekk jien inħoss, jekk jien niċċelebra, jekk jien nifraħ b'din il-maħfra li Alla jagħtini ta' dak kollu li seta' ġara f'ħajjitna, allura jien ukoll irid naħfer lil ħija.
jien ukoll irrid naħfer lil ħija. Ejjew nitolbuh lil mulej dan id-don tal-maħfra dal-għodu. Ejjew nitolbuh jgħinna nirrikonċiljaw ruħna ma' kull biċċa tal-istorja tagħna, tal-passat tagħna, l-iżbalji tagħna, dak kollu li seta' ġralna jew dak kollu li stajna għamilna. Minna l-passat inħalluh fidejn il-ħnina ta' Alla. Nitolbu d-don tal-maħfra inħalluh fidejn il-ħnina ta' Alla. Il-preżent. Min jaf kemm għandna xewqat. Min jaf kemm għandna sitwazzjonijiet li nixtiequ nirranġawhom, forsi tagħna personali, forsi ta' wliedna, forsi tal-familjari tagħna. U forsi ma nistgħux nirranġawhom. Min jaf kemm kultant nirrabjaw anke ma' nfusna għax ġisimna m'għadux jirrispondina kif kien jirrispondi darba. Għax is-saħħa qed tonqos. Min jaf kemm nixtiequ nagħmlu affarijiet u ma nistgħux nagħmluhom. Jew nippruvaw nagħtu s-salt biex nagħmlu xi ħaġa u nindunaw li m'għadniex kapaċi nagħmluha fejn qabel konna nagħmluha bajnejna magħluqejn. Min jaf? Min jaf? Ejjew nitolbu l-grazzja tal-aċċettazzjoni. Id-djufija tagħmel parti mill-ħajja tagħna. Id-djufija fiżika tal-ġisem, id-djufija ta' relazzjonijiet, dak li ma rnexxiex, dak li mhux jirnexxi. Forsi għandi tifel nixtiequ jkellemni u mhux ikellemni. Għandi tifla miġġielda ma' huwa jew ma' oħta nixtieqhom jirranġaw u mhux jirranġaw. Ejjew nitolbu lil Alla l-grazzja tal-aċċettazzjoni. Għax jekk ma naċċettawx is-sitwazzjoni tagħna, jekk nirribellaw, nispiċċaw nirrabjaw jew mal-oħrajn jew ma' nfusna. Ir-rabja mal-oħrajn taqtana fir-relazzjonijiet. Ir-rabja ma' nfusna tajjina. Titfana f'dik li ngħidu d-depressjoni. Ejjew nitolbu lil Alla jagħtina l-grazzja tal-aċċettazzjoni. U jaf bina. U jaf bina l-lum kif aħna. Jaf x'nixtiequ. Nitolbuh b'fiduċja imma nintelqu fidejh. U l-aħħar talba. It-talba tat-tama fuq il-futur. Mena maħfra l-passat, aċċettazzjoni għall-preżent, tama għall-futur. Kemm biżgħat. Min minna għadu d-dar, kemm biżgħat li taqa' li jħossok ħażin, tiġilek xi ħaġa tkun waħdek, kemm biżgħat. X'se jiġri minn forsi pjanijiet jew forsi proġetti li jiena kelli illi sallum għadni b'xi mod nibbotta fihom jien, x'se jiġri minnhom fil-futur? Se jispiċċa kollox? X'se jiġri mill-familja fil-futur? Se jibqgħu jiftehmu it-tfal tagħna, it-tfal tiegħi? Se jaċċettaw b'serenità dak li jien ktibt, dak li jien ħallejtilhom? Kemm biżgħat. Biżgħat l-iktar marbutin mas-saħħa tagħna, imma mhux biss. Biżgħat marbutin ukoll ma' relazzjonijiet tagħna. Il-mulej tal-għodu qiegħed jistedinna biex nagħmlu att ta' fiduċja, att ta' tama. Att ta' fiduċja fih. Għaliex fiduċja? Il-fiduċja tagħna mhix għamja. Il-fiduċja tagħna hi t-tama fil-ħajja ta' dejjem. L-ewwel qari tal-lum ikellimna fuq Ġerusalemm ġdida. Ġerusalemm li l-bibien tagħhom f'saħħithom, il-ħitan tagħha ma jaqgħux, belt f'saħħitha qalilna l-profeta Iżajja. Din hija l-belt li qiegħda tistennina. Il-ħitan tagħha f'saħħitha. X'jiġifieri? Se nibqgħu fiha għal dejjem, aħna msejħin għal ħajja ta' dejjem. Il-bibien tagħha mhux se jiftaħhom ħadd. X'jiġifieri? Ħadd ma jista' itellifna, ħadd ma jista' jeddidna milli naslu
għal dak li l-mulej qiegħed isejħilna lih, għal dillena l-glorja li għalija qiegħed isejħilna lih. Ew nitolbu lill-mulej dalgħodu biex jagħtina din it-tama. Ew nitolbu lill-mulej biex jgħinna waqt li forsi nindunaw bil-bini ta' madwarna li jaqa', il-bini mhux biss tal-ġebel, imma l-bini li jsemmi l-Vanġelu id-dar mibnija fuq ir-ramel. Forsi jekk inħarsu lura naraw ħafna pjanijiet tagħna jaqgħu. Forsi naraw ħafna ħsibijiet, proġetti tagħna li ma rnexxewx. Forsi naraw ħafna ideali li aħna kellna u ma wasalniex biex nagħmluhom. Naraw ħafna djar jaqgħu. Għax mibnija fuq ir-ramel. Imma dan kollu mhux tal-li m'għandux jaqtalna qalbna, mhux tal-li m'għandux jitfana f'kumpless ta' inferjorità, imma tal-li għandu jisservi biex nindunaw li allura issa u il-mument biex nibnu fuq il-blat, fuq il-kelma ta' Alla. It-tama tagħna fil-futur hija l-kelma li Alla jagħtina. Hija l-kelma li Alla jagħtina li aħna wliedu u li r-rigal tal-ħajja li tagħna tawulna mhux biex jintemm u biex jispiċċa, imma biex immorru ngawdu miegħu fil-ħajja ta' dejjem. Il-mulej jagħtina li matul din l-Ewkaristija nagħmlu bil-qalb dawn it-tliet talbiet. Talba ta' maħfra, talba ta' aċċettazzjoni u talba tat-tama. Issa l-kemm illum mhux il-ħadd imma biex inwettqu id-dmirijiet it-talb tal-ġublew nistqarru flimkien il-fidi tagħna nippruvaw ngħidu l-kredu b'awareness, inkunu nafu x'aħna ngħidu, b'mod speċjali meta nitkellmu dwar il-ħajja li ġejja. Flimkien jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Nisel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnu. Fit-tielet jum għamil li mwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema, qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandi jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-missier u mal-iben u li tkellem b'fom il-profeti u fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika li stqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet li stenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Fiduċja sħiħa ejjew inresqu it-talbit tagħna quddiem il-mulej waqt li niftakru li hu missierna u aħna wliedu. Għal-poplu tiegħek biex jilqa' l-kelma ta' Kristu ibnek u jagħti xhieda għalina b'emmejjel tiegħu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-mexxejja politiċi biex jifhmu li huma m'għandhomx jaħkmu bil-qawwa imma għandhom ikunu ta' servizz għaċ-ċittadini nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal min qiegħed il-fiduċja tiegħu fil-ġid tad-dinja u għalaq qalbu għal ħutu fil-bżonn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina
biex it-talb tagħna ikun ikkonsisti fil-li nagħmlu r-rieda tiegħek u mhux il-kapriċċji tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-anzjani kollha biex jgħixu d-don tax-xuħija bl-umiltà, bil-ħlewwa u bil-ġenerożità. U sabiex id-dufija tagħhom ma tfixkilhomx milli jkunu qawwija fl-imħabba ta' faraġ għall-fqar u ta' għajnuna għaż-żgħażagħ nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għandna n-niet biex jarfu jissieħbu bl-erf lill-familja tagħna u biex jgħaddu t-teżor tal-fidi lin-nepotijiet u lill-ġenerazzjonijiet ġodda nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-anzjani li jinsabu weħedhom mixtieqa mit-tannieqa ta' xi ħadd għażiż biex ħadd ma jgħix fis-solitudni iżda kulħadd ikun mejjum minn xi ħadd li jġib ruħu miegħu jew magħha ta' anġlu mibgħut minn Alla nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-morda sabiex jiksbu l-fejqant kemm fil-ġisem kif ukoll fir-ruħ, sabiex ma nħallu l-ħadd waħdu fil-mart u biex il-kura meħtieġa tiġi offruta lil kulħadd mingħajr distinzjoni nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Inroddulek ħajr missier qaddis għad-doni tiegħek, imma l-iktar inroddulek ħajr għad-don ta' ibnek il-għażiż u ħuna Ġesu Kristu li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirek int, Alla tal-ħolqien kollu, fit-tibitek tajta dal-bit li qed nofrulek. Frotta d-dirja xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tal-ruħ. Imbirek Alla għal dejn, l-għana mulej Alla tagħna u l-ulidna u għamel kollox b'ta' s-sabiħ ġenesir Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerti li qed nagħmlulek mill-ġid li inti nnifsek tajtna u għamel li l-qima li nagħtuk bihom fuq l-art tgħinna għal frott tal-fidwa li jien tatina fis-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġita għalina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li jien tħejjejt minn qabel u fetħilna triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darb'oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-dier il-premju li issa qed nisru għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli, mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Għaddejs, għaddejs, għaddejs
mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej fissem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħajr ħobs, ratti l-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi, inħabbru il-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u tlaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Ljum, mal-Isqof San Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll anke fir-roħ ta' Karmina u Karmet Bartolo li oġbok siħil mal għandek minn d-dinja. Għamel kif huma bil-Mamudija metu fibnek u bħal ibnek, ekku kol fibnek u bħal ibnek jirxu xtawa l-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna għalina l-kol nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nagħmlu l-qalb niftakru li Alla hu missier illi jaħfrilna dnubietna, li jgħinna bl-għajnuna tiegħu ngħixu l-preżent tagħna u li qiegħed jistennina il-quddiem biex ninaqdu miegħu fis-saltna tiegħu. Induru lejh u bil-kliem ta' Ġesu ngħidulu flimkien: Missierna li inti fis-smewijiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi. Tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek
għatija sliem u laqda li jintrit fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
nitolbu għamel mulej li l-misteri li għal-jom inġbarna ikunu ta' ġejta lina, għallimna bihom inħobbu l-ħwejjeġ tas-sema u li fil-mixi tagħna fost dak kollu li jgħaddi minn din id-dinja stess nintrabtu ma' dak li jibqal dejjem bi Kristu sidna. Issa qabel ma nagħmlu l-aħħar tal-biet marbuta mal-ġublew, nixtieq nagħmlilkom xi avviżi żgħar, għodu bil-qiegħda mingħajr ma ntawlu. L-ewwel grazzi lilkom il-koll li ġejtu għal din l-Ewkaristija. Nixtieq nirringrazzja lil dak il-grupp tal-anzjani li niltaqgħu darba fix-xahar biex norganizzaw dawn l-attivitajiet. Aħna kultant u tant nagħmlu attivitajiet għall-anzjani kollha, attivitajiet ta' formazzjoni, attivitajiet ta' talb u anke attivitajiet soċjali. Nixtieq nirringrazzja lil dan il-grupp li organizza. Nirringrazzja wkoll il-kunsilli lokali illi jikkollaboraw meta aħna nagħmlu sejħa. Nirringrazzja llum lid-djar tal-anzjani li joġobhom iġibu l-anzjani hawnhekk magħna għal din l-Ewkaristija. Nixtieq jekk ngħidilkom li jekk Alla jrid fid-djar tal-anzjani, jekk Alla jrid f'dawn il-ġranet tal-miliet niġi u nżur kull dar, jekk Alla jrid fil-ġranet li ġejjin. Nirringrazzjaw lis-Santwarju ta' Pino li laqana hawnhekk dalgħodu, nirringrazzjaw lil min organizza l-kant u nixtieq nirringrazzjaw wkoll lis-saċerdoti li jikkonċelebraw miegħi dalgħodu f'din l-Ewkaristija tal-ġublew tagħna. Nafżakom ukoll li qabel ma tmorru minn jiflaħ jinżel dik ir-rampa isfel, inżlu isfel hemm ftit kaffè jew te u xi ħaġa żgħira xtieħdu. Naf li issa orob il-ħin tal-ikel ta' nofsinhar, imma hemm xi ħaġa żgħira, m'hemmx l-ikla jiġifieri, imma hemm xi ħaġa żgħira anke biex niltaqgħu ftit flimkien. Nerġgħu nqumu bil-wieqfa u nagħmlu it-talbiet tal-aħħar biex inkomplu il-ġublew. Ħanidu 3 Avamarijiet lill-Madonna ta' Pino kif qegħdin hawnhekk fis-santwarju tagħha, imbagħad missierna Slima u Glorja skont l-intenzjoni tal-Papa. Ngħidu flimkien: Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejmija, imbirkenti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejmija, imbirkenti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejmija, imbirkenti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbu għal bżonnijiet tal-Papa u skont l-intenzjoni tiegħu. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-ard. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkenti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Il-mulej magħkom, iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.